Sirin iltaqgħu mar-ragħja li għadhom kif irċevew l-aħbar ta' twelid ta' Ġesu. Min jaf x'kurzita qabdithom meta ngħataw din l-aħbar? Min jaf x'kienu qegħdin jistennew li se jsibu? Xi prinċep forsi f'palazz lussus? Tarbija forsi massa sew mill-bodyguards u bruxmata sefturi lesti li jaqdu l-bżonnijiet kollha tagħha. Forsi xi qabda dwal, kant u storbju. U fir-realtà x'sabu? Sabu koppja ġowar, b'tarbija imkebba fiċ-ċraret f'qajra, mimduda fuq ftit tiben b'żewġ bejjem isaħħnuha. U aħna, x'tifsira nistennew li nsibu fil-festa tal-miliet? Nistennew li nsibu biss divertiment, kant, daħk, ikel u xorb bir-rimi? Nistennew li nsibu l-ferħ fir-rigali li jeswew ħafna flus? Jew inkella nistennew li l-miliet ikun okkażjoni biex nimtlew bil-ferħ tas-sempliċità, li tkun festa li tallimna li s-Salvatur tad-dinja għamel għażla importanti, l-għażla li jiċċekken u jitwilet fil-faqar u fid-dbatija, l-għażla li jkun viċir tal-fqir u tal-batut. U aħna x'se nagħmlu?